ġiet. Din il-ġimgħa għalaqna 16-il sena minn meta Malta ddaħlet fl-Unjoni Ewropea. U aħna l-Maltin sirna wkoll ċittadini Ewropej. U l-producers ta' dan il-programm, Michela u Fabian, ħejjew din il-biografija tal-Unjoni Ewropea. 27. Il-pajjiżi li jiffurmaw l-Unjoni Ewropea. 6. Il-pajjiżi li bdew l-Unjoni Ewropea fl-1958. Dak iż-żmien magħrufa bħala l-Komunità Ewropea. Il-motto United in Diversity, maqudin fid-diversità. Inħolqot biex jiqfu l-gwerer u għall-ekonomija, fost oħrajn li jkun hemm suq wieħed bejn il-pajjiżi membri. (2012) L-Unjoni Ewropea tirbaħ il-Premju Nobel għall-Paċi. The prize is for all Europeans, and leaders from across Europe stood to show their support. 12. L-istirel li fiha l-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Il-Golden Stars, simbolu tal-unità, solidarjetà u l-armonija fost il-pajjiżi tagħha. 500. L-Unjoni Ewropea tiġbor fiha 500 miljun persuna, fosthom jien u int. 28. Sa ftit ta' xurilu, l-Unjoni Ewropea kellha 28 pajjiż. Imma daħal fin-nofs Brexit u r-Renju Unit qatta l-karti u telaq il-barra. Il-pajjiż bl-ikbar popolazzjoni huwa l-Ġermanja, 83 miljun. U l-iżgħar pajjiż Malta. 16. Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea 16-il sena ilu, fl-ewwel ta' Mejju 2004. To our new members, I say, warmly welcome to our family. Our new Europe is born. Sitta. Ix-xhur li pajjiż idum fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Malta kellha l-Presidenza fl-2017. Wieħed. Il-kapitali tal-Unjoni Ewropea. Brussell, fil-Belġju. 3. It-tliet istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea. X'jagħmlu? Fil-Parlament Ewropew hemm 751 membru mill-pajjiżi kollha. Il-mexxejja ta' kull pajjiż, fil-każ ta' Malta l-Prim Ministru, jiltaqgħu fil-Kunsill Ewropew darba f'xahar. U l-Kummissjoni Ewropea tħares tirrappreżenta l-interess tal-Unjoni Ewropea bħala entità sħiħa. Flimkien dawn it-tliet istituzzjonijiet joħolqu l-policies u l-liġijiet li japplikaw fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Kummissjoni tipproponi liġijiet ġodda u l-Parlament u l-Kunsill jaddottawhom. Wieħed. Il-Kummissarju li ġej minn kull pajjiż. Il-Kummissarju Malti Elena Dalli. 6. Il-membri parlamentari Ewropej li Malta għandha fil-Parlament Ewropew. 24. Il-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Fosthom il-Malti. 19. Il-pajjiżi li jużaw l-euro, bħal Malta. Ġifieri meta ssifer tista' tħallas bl-istess flus f'dawn il-pajjiżi. 9. 9 ta' Mejju huwa l-jum uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, Jum l-Ewropa.